Preview. Preview. Buonasera, kif intom? Kif hawn spikajt u għedt fuq l-aħħar programmi li kellna rigward l-Ewropa League, l-aħħar logħba ta' qabel din, il-grupp ġie kompromess. Tgħidu li erbaħtu, imma it-tieni post ħajfisser round iktar, ċans kbir li niġu ma' tim qawwi fosthom il-Milan jew tal-istess kalibru għalkemm il-Milan ma jistax niġu flimkien, imma semmejt il-Milan bħal eżempju minħabba l-fatt li kif rajna mit-Champions League ħajnżlu daqsxejn timijiet bil-krema. Jiġifieri il-Milan maħniex ħanilagħbu magħhom qatt għalissa minħabba li żewġ timijiet tal-istess nazzjon u f'dan il-każ qed insemmu kemm Roma u kemm Milan huma mill-Italja, allura evidenti li dawn mhux ilagħbu flimkien, imma semmejthom bħal eżempju biex insostni l-fatt krema ta' timijiet ħanaraw. U għalfejn tgħidu li qed tinkwieta. Qed tinkwieta minħabba l-fatt. One, ir-roża dik li aktar stress, peress li m'hemmx logħob f'daqqa hemm aktar impenni, plus hekk l-inġeris li għandna. Aħna nibdew bil-formazzjoni tal-lum kif bdejna. Żviljar li għalija kull meta qed ikun chiamato in causa kif jgħidu bit-Taljani qed jagħti andament tajjeb ħafna, Celik, Cristante li illum reġa' spiċċa fil-post mhux naturali tiegħu u ta' min jinnota wkoll li kif semmejtilkom fil-programm li għadda rigward il-logħba ta' kontra l-Fiorentina, Cristante dan mhuwiex Superman. Fil-logħba ta' Fiorentina wkoll kont aċċennajt fuq li l-prestazzjoni tiegħu ma kienx tajba, tal-bniedem ħaqqu break. Mela jista' jkun li dal-bniedem tal-ħalit. Il-Llorente kellha r-ritorn ta' Karsdorp li jien għalija fl-opinjoni modesta tiegħi għandu jkun starter, imma mid-dera Mourinho minkejja li reġa' daħlu fir-roża l-iskrezzi li kien hemm bejniethom l-istaġun l-għadda għadhom hemm. Renato Sanchez li nispera li għax vera nuri simpatija nħoss għal dal-plejer enormi, teknika enormi, biss huwa flagellat fil-vera sens tal-kelma mill-injuries. Apparti minn hekk, mela kellna wkoll il-Bove, nerġajna rajna r-ritorn ta' war, naqbel ħafna mal-fatt li il-Zalewski lab, għalkemm Zalewski kien bniedem li il-ħadd sfortunatament ġara li ġara nħabba fih, imma dawk affarijiet li jiġru, il-Lukaku li ħadd pjaċir li lab u kienet intent u mal-ewwel li ħajlab minħabba l-fatt li hu il-ħadd li ġej mhux se jkun impenjat allura iħallilu dak il-gameplay u Belotti lab mill-bidu u skorja. Mela, biex ngħaddu ftit tal-kronaka tal-logħba u mbagħad wara nsemmilkom ukoll
dawk it-timijiet li aħna jafem iċ-ċans li aħna nistgħu niltaqgħu magħhom. Mela, il-kronika tal-logħba. Prattikament għalija llum kienet isa logħba bla storja. Għalfejn, għax il-logħb kien diġà sar. Mela, jgħaddu 11 minuta u Lukaku l-oħxon, għax hekk qalulu oħxon, l-ispiċċut li ma jridu ħadd. Reġa' sab jibqa' f'din il-kompetizzjoni ma' 11 minuta. Mela, it-triq li tan-nisla. Apparti minn hekk, 32 minuta tal-ewwel taqsima. Andrea Belotti irdoppja u għamel l-iskort ngħid xejn. Vantaġġ tajjeb ħafna u vantaġġ li kieku fil-logħba l-oħra inqaleb ir-riżultat u Slavia ma rebħux, imma Slavia ta' min jgħid ukoll li rebħu 4-0 mas-Servett kien ikun ta' boost morali. Mbagħad x'ġara? Naraw li tmiem l-ewwel taqsima spiċċa f'vantaġġ għar-Roma. Kur rispett max-Sheriff Labna. Jiġifieri ejja ma narawx kbir. Xtaqt li kieku kont f'pożizzjoni llum qed inkun euforiku kif kont ipprevedejt meta rajt il-Podots għax jiena li di li ġejna fit-tieni punt, fit-tieni post hija disfatta meta tara it-tim tagħna ikkumparat ma' dawk li labu kontrina, ta' min isemmi li kontrina kemm Slavia Praga, ix-Sheriff kif ukoll is-Servetti, ġifieri kellek naħseb taqadhom it-tlieta kur rispett lehom. Ma tagħmilx it-tim tar-Roma. Imma s-soltu. Apparti minn hekk ukoll naraw xi ħaġa pożittiva ħafna kienet illum fil-logħb kien li kien hemm xi plejers u xtaqt. Għax għalhekk kienet importanti li ngħaddu l-ewwel u nserħu rasna qabel. Għalhekk kienet importanti għax illum kieku flok żewġ plejers tlieta kien konna nagħtu iktar opportunità il-plejers żgħar li l-vivajjo tar-Roma huma rinomati għaliha jieħdu opportunità biex jieħdu esperjenza. Għax inti finalment bil-game time tieħu l-esperjenza. U l-iktar nota pożittiva kienet li llum naraw li Pisilli għamilhom Niccolo Pisilli għamilhom 3-0 fl-aħħar ftit tal-partita, ġifieri prattikament dan skurja fit-93 minuta għamel l-iskor 3-0 u fl-94 minuta intemmet il-logħba. Minaw, ħanitlob nerġa' reġija biex turini tindikali wkoll l-ismijiet ta' dawk it-timijiet li nistgħu niġu magħhom fejn qed naraw lil Galatasaray, Lens, Benfica, Braga, il-ħbib tagħna tal-Feyenoord, il-Young Boys, ix-Shakhtar u l-Milan. Jiġifieri Polza ixini, Polza li taf titfak fil-martirju, Polza li taf titfak f'logħba ostika u diffiċli, biss iktar minn qatt qabel illum ngħid kif qed jadru l-andamenti kemm tgħidulmenti ta' qalbek mix-xejn, imma nkunu realistiċi jiena ma niddejaqx naffaċċja r-realtà. Ir-realtà hija waħda. Kellek tgħidli issa jiena bniedem li kontra l-logħb tal-azzard ma kellek tgħidli titfa' 5 euro. Għax jaqas naf kemm jilagħbu, by the way. Fuq min jolli tazza milli qed jidher ngħidlek id-destinazzjoni ta' din l-UEFA Europa League hija lej Anfield. Għana naħseb huwa the team to beat jekk forsi jistgħu jagħtuhom challenge żgħir u naf li sieħ bil-Magri li ħajsegwi warajja forsi ma jaqbilx miegħi huwa l-Milan imma l-bqija naħseb din l-edizzjoni biex ma tmurx Anfield ċivole. Issa, il-logħb li jmiss ir-Roma. Għandna logħba ostika, logħba li mingħajrha ħankunu mingħajr is-superpotenzi ta' quddiem, għalhekk nixtieq nagħmel introduzzjoni wkoll fuq il-logħba li jmissna away mal-Bologna. Ta' min isostni l-Bologna għaddejjin minn perjodu pożittiv ħafna. Ir-Roma aħna s-soltu għal-talenante, jiġifieri kulħadd jaf x'ġara nhar il-ħadd l-għadda, meta nkejjena tkellimtkom meta kont
kollegament dirett minn Milan, qedtilkom li daw il-ġiex punti swewna Ares għax jiena lija 11 bi 11 għalkemm jgħidu ħafna bil-Fjorentina, ir-Roma kienu qegħdin hemm kienu joħdu 3 punti, waqqajna ġiex punti, kif ġie l-andament tal-logħba il-punt li ħadna huwa mirakolus. Issa jekk Alla jrid nittama lil ħadd li ġej kontra l-Bologna nerġgħu inkomplu nibnu fuq dak li konna għamilna qabel biex ejja ma narmux kollox dak li għamilna. Ħa pjaċir ħafna bil-prestazzjoni ta' Belotti llum u l-gowl għalija kien fundamentali kemm għalih u kemm ħajkun fundamentali għar-Roma minħabba l-fatt li ħajkun boost għalih issa li most probably nhar il-ħadd narawh fi 11 inizjali. Apparti minn hekk ukoll l-innesti ta' Aouar u ta' Renato Sanchez huma x'inhuma huma players ta' kwalità u kalibru perswas li jekk ikunu fil-100% fitness tagħhom ħajatu dik l-extra push. Il-Roma it-timu li hu konna nafu li meta ġej Dybala għalkemm sirna daqsxejn Dybala dipendenti ir-Roma speċjalment fuq quddiem għax hekk ma jeskurjax kif rajna l-ħadd li għaddaw imma ipinġilek dak il-gross li inti anka bajnek magħluqa jirnexxilek titfa' ġewwa kif kien il-gowl ta' Lukaku fil-fatt kontra l-Fjorentina. Jinħass. Issa fadal sal-aħħar tas-sena fadal 3 logħbiet jaħarqu u meta ngħidilkom 3 logħbiet jaħarqu għandek il-Bologna away, il-Kampjoni d'Italja l-Inter u l-Klassika nagħlqu fis-27. Skużawni nagħlqu fit-30 ta' Diċembru b'logħba away kontra l-Juventus, jiġifieri ġewwa Turin. Jiġifieri il-lob li fadal għar-Roma, speċjalment f'tal-lig, huma fundamentali. Il-għala għax huwa perjodu li rridu nġibu ċerta punti minħabba l-fatt li aħna sewwa irridu nibnu ċerta ifimni punti li jisserkunna ftit rasna fil-klassifika u apparti minn hekk mela li ħanejdilkom huwa dan. Ħanaddu għal mumenti ta' pubbliċità ħassoltu l-appell tiegħi huwa biex ngħinu lil dawn l-sponsors li bis-saħħa tagħhom aħna nkunu nistgħu nagħmlu dawn it-trasmissjonijiet. Ħanaddi wara l-pubbliċità ħanaddi l-mikrofonu tiegħi lill-kollega u ħabib tiegħi Joseph Magri li dan jiddefendi il-kuluri rossonieri. Insellmilkom u taħt l-auspiċju tal-ħabib tagħna li bħalissa tad-direttur li bħalissa qed igawdi l-Penthouse nawguralkom il-lejl it-tajjeb. Jekk Alla jrid inkellimkom fil-programm li jmiss wara l-logħba Bologna-Roma. Notte. Smajtu għal-ħar waħda minn Game Breaker. Jekk tixtru rigal tal-minit minn għandhom u tħalluh fl-istabbiliment tagħhom ġewwa bil-Kirkara, ejjew nhar 23 u 24 ta' Diċembru li ġej fl-istess ħanut. U ser ikun ħadd iżjed minn Santa Claus li ser ikun qed jagħti rigal tal-minit lin-nefistagħhom. Mela d-darba għamlu tmani xtru rigal minn Game Breaker u mbagħad ħallu f'idej l-istaff qabbli tagħhom biex jagħtukom esperjenza unika
għal matul dan iż-żmien tal-minit li ġej. Game Breaker, l-aqwa logħob tal-PlayStation, Xbox u Switch. Wasal eluq żmien ommok, missierek, jew xi ħadd minn tal-familja, għandek xi okkażjoni jew xi attività mal-ħbieb u trid issib restorant tajjeb b'ikel ġenwin u prezzijiet qalbu ta' kulħadd? Post wieħed għandek issib El-Katalan tax-Xajra fejn issib għażla vasta ta' pizza, pasta, grills u aġin f'atmosfera b'element familjari. Għal bookings ċempel fuq 21-800-997 jew żur is-sit tagħna għal iżjed informazzjoni. El-Katalan, ir-ristorant għalik. Il-lejla tajba, eżis sħabi Milanisti u anka mumiex. Nibdew bil-nselmu il-ħabib tagħna tal-Parnis li tagħna l-analiżi Roma kontra il-Sheriff. Nselmulu minnaw, kienet diskussjoni interessanti ferm min-naħa ta' Karl. Issa, Newcastle, Milan. Loba xi kultant logħba tgħid jew kienet ħażina ħafna, jew tajjeb ħafna, jisu ma jkollokx dak il-bilanċ u vera. Però fil-każ tal-logħba tal-bieraħ nemmen illi ma tistax issibbilha bilanċ mhux kif kienet il-logħba, għax nemmen illi l-logħba kienet taqsima Newcastle u taqsima Milan. Però x'inhuma il-konsegwenzi ta' din il-logħba. Mela ħanibdew biċċa, nibdew nitkellmu naqgħod dwar it-timiet mal-ewwel taqsima li sfortunatament il-Milan ħadd mill-plejers ma kien jaf fejn jgħid, ħlief tnejn biss li naħseb kienu tnejn għalija il-man of the match kellu jieħdu xi ħadd minnhom, ma naqbilx l-bieraħ ħadu Reinders. Nemmen illi kellu jkun Manjan, il-goalkeeper u Fikayo Tomori. Fl-ewwel taqsima Newcastle daħlu xejn minn fuq. Goal mill-isbaħ minn barra l-kaxxa, però nemmen illi d-difiża se tagħmel ħafna aktar aħjar biex il-goal jiġi evitat. U ovvjament naħseb Mike Manjan ma kellu l-ebda ċans biex jilqa' dan il-ballu. U hemmhekk naħseb u ftit tal-minuti wara ġiex sejf ta' Manjan u Fikayo Tomori laqa eżatt minn fuq il-linja. Jiġifieri fl-ewwel taqsima Newcastle kellhom jitlu jistrieħu vantaġġ b'ferm ikbar. Setgħu naħseb jalqu l-logħba għax naħseb l-unika ċans ta' Rafael Leao min-naħa tat-tim tal-Milan naħseb dak l-unika xutt illi tajna lejn il-lasta u ħajkolli għalkemm Rafael Leao huwa wieħed mill-plejers favoriti tiegħi, però naħseb illi għall-paga illi għandu ma nistennix minn plejer ta' dak il-level illi jitlef ċertu chances hekk. Jiġifieri fl-ewwel taqsima jekk ikolli nagħti per fuq rata minn 1 sa 10 li t-tim ta' Milan naħseb bej 0 u 1 għax il-verità kienet illi kienet ħaġa diżastruża. Però mbagħad qisu fit-tieni ħaf sakemm fi 61 minuta wasal id-drott ta' Christian Pulisic. Azzjoni tajba ta' Leao lejn ġirru lejn Pulisic u sab ix-xibka. U kien hemm ukoll xi dubju jekk kienx ħajkun offside jew le, imma ma kienx il-każ. Mbagħad qisu minn ġibna draw Milan ħadu il-logħba f'idejhom u ħaġa mill-aktar disappuntanti kienet illi l-asta oħra ta' Rafael Leao waħdu mal-goaler illi ma tistennix illi Rafael Leao ifallilek ċertu ċansijiet hekk. Kieku ma sabx il-ballun
Chukwueze lejn l-aħħar ftit tal-partita laqqas konna nitlu Europa League. U mbagħad sakemm x'insaru ċertu sostituzzjonijiet daħlu Okafor, Chukwueze u Jovic kien naħseb wieħed mill-iktar goals maħdumin sabiħ illi bihom ġibna 3 punti li ħanibqgħu nilagħbu wkoll fl-Ewropa. U lejn l-aħħar ukoll l-istess Teo Hernandez għax naħseb xtaq jagħmel goal fiċ-Champions League flok qassam il-Chukwueze lejn il-corner li meta il-goal ta' Newcastle kien jgħid barra biex jippruvaw isibu x-xibka għadda ftit barra l-ballun u hemmhekk intemmet il-partita 2-1. Sfortunatament kulħadd iġġixtimijiet kemm Newcastle u kemm Milan kienu qed jistennew rebħa lit-tim ta' Borussia Dortmund, però il-futbol dak huwa dak u vera. Jiġifieri il-Borussia Dortmund qalwa aħna għaddejna bidron jieħdu l-grupp allura qisha il-logħba intlabet għal draw. Però naħseb li aħna ġibna 8 punti li huma l-istess għal PSG, ovvjament daħlu l-PSG bil-goal average u ġejna it-tielet bl-istess punti tat-tieni post meta kien il-group of dead. Jiġifieri minn daqshekk naħseb sodisfatt u kif rajna l-graf it-tieni ħaf meta rridu nilagħbu il-Milan verament għandna skwadra kompetittiva. U kuntent ħafna bir-rebħa tal-bieraħ għal raġuni illi kulħadd jaf illi sfortunatament il-futbol Ingliż huwa ħafna livellu għoli mill-futbol Taljan. Allura li inti tirbaħ kontra tim Ingliż ġo ground tal-Ingilterra ġo wieħed mill-timijiet tajbin li hemm fl-Ingilterra dak huwa mument ta' sodisfazzjon kbir. Jiġifieri li għalkemm kieku in-Newcastle sabu x-xibka fit-Chancellor fl-ewwel ħaf nemmen li l-istorja kienet tkun totalment differenti. Issa dak kien kollox dwar in-naħa tiegħi dwar il-logħba u l-pożittiv li ġara l-bieraħ. Mela, xi gwadannjejna? Kompli nilagħbu fl-Europa League u li finanzjalment ħatejn ukoll finanzjalment għaliex inti meta aktar ma tkompli tavvanza fl-Ewropa iktar ħajkollok bonus. Għalkemm f'Champions League peress li Champions League ta' livell li mill-Europa League il-bonus ikun akbar. Però sfortunatament dak huwa l-futbol ma tantx hemm wieħed x'jista' jagħmel. Issa f'mal-Europa League li il-Polos kontra l-ħeġu l-Milan ħajitilgħu nhar it-tnejn fis-sija u nistgħu niġu kontra l-Lisbona, kontra Toulouse, kontra l-Arabat u kontra ir-Reims. Jiġifieri u ovvjament nistgħu niġu kontra xi ħadd minn dawk it-timijiet illi qegħdin jilagħbu bħalissa kontra r-Roma u kontra l-Liverpool għalissa li għaliex huma t-timijiet illi ġew kwalifikati għall-Europa League. Tajjeb u ħażin kif qed tajjeb il-vantaġġi ovvjament finanzjalment u li ovvjament avvanza fl-Ewropa il-plejers ikollhom iktar fiduċja u juru iktar xi jafu ġifieri dik hemmhekk hija boost għat-tim. Però mbagħad hemm sensieri negattivi ħafna. X'inhi? Mela l-lob tal-Europa League dejjem ikun nhar ta' ħamis. U ovvjament is-serja A jew is-sibt jew il-ħadd. Ġifieri sfortunatament kulħadd jaf il-kriżi tal-injuries li kellhom il-Milan f'da l-istaġun, ġifieri dik muħatejn assolutament xejn illi mill-ħamis għal-ħadd inti qed tilab fl-Ewropa u mbagħad tmur tilab fl-Italja. Dik onestament it-timijiet ta' kontrina ħadu vantaġġ biha li qed jiġġieldu għall-kampjonat. Għalkemm hemm 9 punti però nemmen illi għadha maħniex barra mit-tiġġija tal-kampjonat. Jekk il-bieraħ naħseb kont sodisfatt huwa il-gowl ta' Chukwueze u l-assist li għamel Jovic. Dan dal-programm ħanużah biex nitkellem naqa' fuq dan il-plejer. Fil-bidu li ġie kulħadd qal mhux tajjeb, imbarazz, mhuwiex striker, m'għandux idea tal-logħob, però naħseb mill-Borussia Dortmund, mill-Fjorentina law naħseb wera illi huwa bżonn jusqattim ta' Milan. Kontra l-Fiorentina għamel l-assist li bjagħti Hernandez rebaħ il-penalti, kontra l-Borussia Dortmund laqat il-lasta, kontra l-Frosinone sab ix-xibka kontra l-Atalanta u l-bieraħ għamel l-azzjoni li bieħ ġibna 3 punti importanti biex bqajna nikkompetu fl-Ewropa. Ġifieri nemmen il-Jovic
kien hemm xi għadut li ħajtlaq f'Jannar, però nemmen li għandna bżonnu fl-iskwadra. Ġifieri jiena f'daw l-aħħar xahar wera verament x'jaf. As simple as that. U wkoll Chukwueze illi sab ix-xibka. Mument illi naħseb ma tantx ħadd gost bih hija illi l-man of the match ħada l-Olandiż Reinders. Mhux għax kien ħażin ibla ħax rebaħ ħafna one-on-ones l-istess kif għamel Loftus-Cheek għalkemm nemmen Loftus-Cheek ma kinitx l-aqwa logħba tiegħu. Però nemmen illi il-man of the match kellu jmur jew għand Tomori jew għand Mike Maignan. Għaliex huma salvaw il-logħba u żammew it-tim tal-Milan fil-partita bis-saves li jagħmel Maignan fit-tieni taqsima ftit wara li ġibna il-1-1 u wkoll f'lejl l-aħħar tal-partita fejn żamm id-draw eżatt. Fuq il-logħba dak kien kollox ħan nitkellem fuq ħaġa li qajmet diversi diskussjoni. Jekk Stefano Pioli għandux wara 3 punti tal-bieraħ jibqa' jew le. Jiena xorta nibqa' ngħid li żmienu għadda. Però il-bieraħ l-unika żball li għamel min-naħa tiegħu, il-bieraħ bħala tim tal-Milan għamlu xogħolhom, rridu 3 punti u ġibna 3 punti. Għalkemm sfortunatament ridna li tirbaħ il-Borsa Dortmund però ma kienx il-każ, il-bieraħ il-Milan għamlu xogħolhom. L-uniku naħseb żball li għamel illi bidel naħsebna iktar tard. Okafor speċjalment kellu jidħol ftit minn qabel. Kellu jidħol naqra qabel. Kiena kontent huwa daħal xi 80 minuta. Jiena naħseb kontent daħlu nqara xi minuta qabel lejn is-70 minuta. Kont indaħlu għaliex ovvjament kien għadu kemm ġej minn injury kellu ħeġġa biex jilgħab l-istess bħala ma' Rafael Lew għalkemm il-bieraħ għamel l-istess tal-gowl, però nemmen li plejer li għandu 7 miljuni fis-sena, plejer ta' livell li għandu timijiet kbar jiġu wara jekk ma nistennix illi jfalli blalen kif falla il-bieraħ, speċjalment fit-tieni taqsima ġoħnu mal-goaler u laqad il-lasta. Jiġifieri fil-każ ta' Pioli għalkemm nemmen li żmienu għadda però naħseb dan is-season mhuwiex worth it illi jinbidel għax ovvjament ħadd ma huwa mhuwiex naħseb ħaġa ġusta mhux fil-każ ta' Milan fl-ebda tim illi coach jidħol f'nofsi li jinbidel il-coach f'nofsi staġun s'issa għandna tliet fil-kampjonat kien fl-Ewropa League u għandna wkoll il-Koppa Italja. Ġifieri bażikament li nirbħu xi nur iċ-ċans hemm ħaġa tajba li fl-Ewropa League hija l-unika tazza li fl-istorja kbira tal-Milan m'għandniex. Ġifieri wara l-logħba li rajna l-bieraħ kontra tim bħal Newcastle, tim illi mis-sajf li għadda kemm ilhom li nxtraw mill-Arab sar investiment tajjeb fil-klabb, ġibna 3 punti importanti ġewwa l-Ingilterra. Ġifieri l-bieraħ urejna jekk kapaċi nagħmlu dak il-logħob fl-Ewropa League ma nemmenx li għandna noħduha però nemmen illi għandna navvanzaw ħafna. Nemmen li għandna biex noħduha però nemmen li għandna navvanzaw għax kulħadd jaf li Liverpool s'issa huma favoriti. Jekk niġu final tagħhom nispera li tirrepeti ruħha l-istwara tal-2007 mhux dik tal-2005. Jiena dak kien kollox minn naħa tiegħi, grazzi ta' kollu kontu magħna, qabel nagħlqu nixtieq illi nirringrazzjaw l-sponsors tagħna li bis-saħħa tagħhom dejjem nistgħu wastukom dawn l-aġġornamenti Gamebreaker, El Catalan, The Spaces u Barber Room. Qabel hekk avviżżajr għada fis-6 se tkun magħna Lorjana Brinkad bil-YouTube channel tal-ġimgħa li ġejja. Jiena dak kien kollox minn naħa tiegħi, grazzi tal-li kontu magħna, il-lejl it-tajjeb, Forza Milan u niltaqgħu nhar it-tlieta għad-diskussjoni ta' Milan Monza. Jiena ħankun preżenti fil-ground, nispera li niklab xejn u niġi lura bi3 punti. Però dak sfortunatament il-futur Alla biss jafu. Grazzi u l-lejl it-tajjeb.